Fi żmien mhux imbiegħet il-kabinett se jiddiskutu jħabbar id-data li se tkun stabbilita meta se ssir il-qalba kompluta l-użu ta' karozzi elettriċi. Saħaq dan il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat fix-showroom ta' Nissan kif din il-kumpanija preżentat van ġdid elettriku. Dr. Joseph Muscat fisser il-viżjoni tal-Gvern li jbiddel mentalità fejn iċ-ċittadin jażel li jinvesti f'karozzi elettriċi li ma jarmux emissjonijiet fl-arja. Saħaq li l-Kumitat li qed jistudja pass importanti għal pajjiżna, jiġifieri l-karozzi importati jkunu kollha elettriċi, dalwaqt jagħti rekomendazzjonijiet tiegħu lill-Gvern. Irridu nkunu l-ewwel pajjiż li neqilbu għal karozzi elettriċi saħaq il-Prim Ministru. Fil-budget li se nippreżentaw għas-sena d-dieħla se nagħtu direzzjoni u sinjal ċar li l-qalba l-inqas karozzi li jinniġsu tinsab fuq l-adba, aċċenna Dr. Muscat. Tkellem ukoll il-Ministru Ian Borch u fakkar li l-Gvern b'mod ċar qed juri li ma hi direzzjoni favur trasport sostenibbli permezz ta' inċentivi finanzjarji. Min-naħa ta' Nissan tkellem is-Sur Ian Mizzi li faħħar il-politika tal-Gvern li tappoġġja lis-settur privat biex dan jilħaq l-ambizzjonijiet tiegħu favur l-ambjent. Nissan f'Malta hija pjoniera fil-karozzi elettriċi li ġabet fis-suq u dan il-van tat-tip EMV 200 jiġi swaq ferm inqas permezz ta' għotja ta' 7,000 euro f'inċentiv mill-Gvern, iżda mhux biss. Il-Gvern x'qed jagħmel hawnhekk, apparti 7,000 euro qed jinċentiva lil businesses ukoll biex jieħdu il-vet lura mela tieħu fil-kas tal-Penilven 5,200 euro lura, kif ukoll tidħol fil-micro invest mela karozza li tiswa 36,000 euro fir-realtà il-business tiġih biss 14,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.